It-tobba qed jappellaw biex jiddaħħal lockdown ta' 3 ġimgħat. Il-Prim Ministru jibqa' jirreżisti. Skontu il-lockdown huwa house arrest. Alla ħares ikolli nkun jien li nħabbar miżura bħal din. Tkun dbatija akbar. Jrid jifhem il-poplu illi lockdown se jkun ifisser dbatija kbira, se jkun ifisser ħabs ġewwa djar. Se jkun ifisser illi ma tistax inti toħroġ barra ħlief biex tixtri l-ikel, tixtri l-mediċina u tidħol tiġri lura d-dar, se tkun tfisser sitwazzjoni li qatt ma rajna bħalha f'dan il-pajjiż. Din se tkun tfisser miżura li ma nixtieqx inkun jien li nħabbarha ħlief ċirkostanza li tkun verament estrema. Għaliex id-dbatija li toħloq din il-miżura se tkun ikbar, ħafna ikbar mill-impatt tal-virus innifsu. Forsi tkun miżura populista li għall-gvern hija l-ħfef soluzzjoni jgħid kulħadd ġewwa d-daru, però tkun miżura li hija perikoluża. Il-Prim Ministru Robert Abela għal darb'oħra qed jinjora l-appelli ta' diversi msieħba soċjali fosthom l-Assoċjazzjoni tat-Tobba li qed tisħaq dwar il-bżonn ta' lockdown ta' mill-inqas 3 ġimgħat fi sforz sabiex il-firxa tal-virus jitnaqqas kemm jista' jkun f'pajjiżna. Tul il-konferenza f'Kastilja kienu diversi l-ġurnalisti li staqsew lil Abela x'inhi r-raġuni wara r-reżistenza li jsejjaħ lockdown. Bil-Prim Ministru jibqa' jgħid li din mhix id-direzzjoni li qed jingħata mill-awtoritajiet. Dan minkejja l-istqarrija tal-mam ftit ta' sigħat qabel fejn insistiet li għandu jkun implementat lockdown immedjat. Fl-istess stqarrija l-Assoċjazzjoni tat-Tobba qalet li dan il-lockdown ikun ifisser li residenti kollha Maltin u barranin ikunu taħt kwarantina mandatorja. L-nies għandhom iħallu djarhom biss biex jixtru l-affarijiet essenzjali li jitħallew jaħdmu biss l-impjegati li jaħdmu f'servizzi essenzjali biss bħal isptarijiet u ċentri tas-saħħa, power stations, servizzi tal-ilma u infrastruttura essenzjali oħra li jiftħu biss spiżeriji, supermarkets u ħwienet tal-merċa u tal-ikel li l-ajruport u l-portijiet jibqgħu magħluqa għal viżitaturi kollha ħlief għal ripatrijazzjoni ta' residenti Maltin maqbuda barra mill-pajjiż, li l-ebda persuni residenti Malta ma jitħallew jivvjaġġaw barra mill-pajjiż sakemm mhux bil-permess tal-awtoritajiet tas-saħħa u li trasport tal-merkanzija jkompli jaħdem bla xkil. Martin Balzan, President tal-Assoċjazzjoni, qed jinsisti li l-lockdown huwa essenzjali u qal li l-miżuri li qed jittieħdu mill-Gvern huma nofs skedda. Inġib żewġ eżempji x'nifhem b'nofs skedda, da kuljum qed jitlu l-isptar pożittivi minn ġid dak l-ajruplan, nagħlqu ajruplan jiġu b'ajruplan ieħor, wasal iż-żmien l-ajruplani nagħlquhom kollha. It-tieni ħaġa inagħlqu l-iskejjel inagħlqu biex it-tfal joqogħdu d-dar. Ħalli ma jmardux il-xulxin. Jekk it-tfal kif ġara fl-Italja, joħorġu barra, jilagħbu ma' xulxin, jilagħbu ma' tfal oħra, imorru fid-djar ta' ħadd ieħor, imorru l-playing fields, imorru ta' qali u jilagħbu ma' xulxin. Setgħu baqgħu l-iskola għax il-mart, il-virus ma japportax xorta se jinfirex minn bniedem għal ieħor, għalhekk qed ngħidu li il-half measures in-nofs kedet Spanja, l-Italja u ċ-Ċina ma ħadmux. Fuq l-istess linja kienet stqarrija maħruġa mill-Union tal-Edukaturi l-UPE li ftit wara li ntemmet il-konferenza wkoll talbet lockdown immedjat. Il-UHM Voice of the Workers min-naħa tagħha insistiet li lockdown m'għandux jissejjaħ meta pajjiżna jilħaq livell ta' kriżi, iżda bħala miżura ta' prevenzjoni. Intant fl-istess konferenza f'Kastilja li fiha l-Gvern kellu jħabbar pakketta miżuri biex jitaffi l-pis minn fuq in-negozju, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna fakkar li l-pis tal-quarantine leave se jkollu jinġar minn min iħaddem, jiġifieri dan il-pis baqgħu iġorruh in-negozji Maltin. Dan joħroġ ukoll minn avviż legali li ġie ppubblikat f'nofs ta' lejl għal ħabta ta' 3 ta' filgħodu. Magħha mbagħad hemm il-qudiem irridu naraw dwar l-impjegati li sissa hija ċara għal-perjodu tal-bidu dwar il-lif li għal-issa qed jagħmilha l-employer. Fil-konferenza ta' Sibt filgħodu tlabna lil Prim Ministru ċifri tal-persuni fi kwarantina, kemm turisti kif ukoll Maltin. Iżda wara li l-ġimgħa qal li ma kellux iċ-ċifri f'idejh, issa qal li se jkunu l-awtoritajiet ikkonċernati li joħorġu dawn iċ-ċifri. Robert Abela uża din il-konferenza tal-aħbarijiet biex iħabbar li se jkun qed jipposponi ħlasijiet tal-VAT u l-bolla davuti minn negozji u self-employed. Dawn se jkunu qed jitħallsu aktar il-qudiem f'perjodu li qatt irid jiġi deċiż.